Tiftakru inti l-Karmenu? Dejjem hawnhekk kien ifix fid-dazbin ukoll ġieli u kien jgħix waħdu kellu appartament tiegħu wkoll u dejjem idulla u l mitmarqtat u hekk u daqqajmu l-hemm u daqqajmu l-law hekk. Dejjem hawn imma kien ikun. U bħala karattru tiegħu kif kien? Tajjeb u kellem il-kulħadd u kien jgħin il-kulħadd ukoll min ikollu bżonn xi ħaġa li jgħinu, dal-karattru tajjeb kien ħafna. Għax qalulna li ma tantx kien tat-tajjeb, imma kien jitma' ħafna l-klieb u l-qtates? Le, ma kienx tat-tajjeb. Ġifieri xi flet kellu tiegħu, imma kien iħobb l-qtates jitmagħhom dejjem jitmagħhom faċċata hemm fil-ġinien. Kien jiġi kullu kellu ġuxtieq ta' dej il-bib ukoll kienu jiġu. Kien iħobb ħafna l-annimali u kien raġel sew, ħafna. Il-Furjaniżi kienu jħobbuh. Ħafna kienu jħobbuh. Is-sabiħ fil-ħajja ta' Karmenu kien illi għalkemm hu ma kellux flus għalih biex kważi jgħixu stess, xorta kien isib il-flus biex jitma' l-klieb u l-qtates illi jinġabru f'din iż-żona. Però Karmenu xorta kien jingħata l-għajnuna fosthom minn rappreżentanti u membri tal-Karitas illi jaħdmu mill-binja tal-Kurja illi kważi kuljum kienu itellaw ħall-ikel u jżommulu kumpanija. Sfortunatament Karmenu s-samit però il-memorja tiegħu tibqa' tiġi mfakkra permezz ta' messaġġi sbieħ u fjuri li qed jitpoġġew mal-bieb tad-dar żgħira illi kellu fi triq Liljuni l-Florjana.